Banjo Pinocchio, che fin? Ma tanċ ninsab tajjeb? Mela xie ġralek, ma tanċ tider inkwetat? Ta' zgur l-inkwetat? Ta' fin tittartana kem iżajra? Għadda ġgant u għaffiġir ta' kolla. Għax jien nafek sew, u naf li meta tikdeb jitwalek kem nieħdek? Iva, veru kontet nikdeb. Il-ġganta ma' affiġir li xiddar, imma qabad u l-ħal u kilinna kollox. Kien anke l-ġepetto? Pinocchio, naf li qed tikdeb, l-ewwel qed li għandkom dar żgħira, allura kif jista' jkun l-ġganta għaddam il-bieb? Kollox sew, batni. Isma', imma jiena qed lek għax nixtieq niġi noqgħod magħkom. M'intix tara kemm għandna dar żgħira, bilkemm tisalilu lil-ħuti u wara kollox, aħna għandna bżonn dar għax nibżgħu mil-lupu. Lilek il-lupu ma jista' jagħmellek xejn għax dan injam. Veru li l-lupu ma jistax jkolli għax inmaħul mill-injam. Imma smajtu lejk jgħid li sa jagħmel. Il-lupu? Il-lupu kif jista' jagħmlek mejda daqs kemm injorant? Mela mhux injorant? Dak darba rajtu l-iskola. Mela xi skola kienet di? L-iskola li fija jitalmu kif jieklu n-nies. Din l-iskola qatt ma smajt biha u mijajar xejn tikdeb u tħarref għax minn imnieħrek mindunha. Mhux ovvja din l-iskola ma smajtx biha, inti sobob sħad bisti jkollhom xmies. Mhux ovvja din l-iskola ma smajtx biha, inti sobob sħad bisti jkollhom xmies. Jien ma nikor sobob sħan biss, nikol anki tiben, ma nintix tiekol. Xi tridi li niekol? Mela nsejt li jiena tal-injam. Iva bil-ħaq, għax ta' sew fi xkilt nibda kemm nieħlek kien ħin kollu jitwali jitkien. U f'xi dwejja, lanqas nista' ngħid li x'kien kidba għax kulħadd jinduna. Ħallejtek mela, ċaw. Ġej il-lupu! Ma żbajtx tikdeb, trid titħal bija. Le, veru! Min tixtar li miħri mhux qed jitwal. Hemm, ara, ġej bilġu siġar! Max waħda din! Bonġo, Pinocchio! Bonġo, suħi lupu, dan ċibek li naw. Għanġi ġuħ kbir fuqi, għandi għaptit nikol. Għandi għaptit nikol, xie zewċ siħnizer. Għalli jistajkun, ma tafx jek hemm siħnizer u x'dik id-dar. Jek najdu l-verità, il-lupu jippruva jkollok. U jek najdu l-kidba, jibda jitwalli mnieħri u l-lupu jinduna xorta waħda. Ejja, Pinocchio, aqlaħħa! Isli tali l-verta, għaznaf li jek jikdeb jitwalek kinniħrek. Iva, hemm il-ħnieżer fid-dar, imma biex tidħol għandek bżonn iċ-ċafetta. Ara jekk hi xedha wara dik is-siġra. Hawn m'hawn xejn, fejn qiegħda dik l-imgħarqa ċavetta? Għamilieli ta' kien ħali ta' Pinocchio! Il-lupu miet, waqġa s-soppa tali. Grazzi Pinocchio tal-lijentna. Melissa, ibqa' kull magħna. Nafx se tieklu, soppa tal-lupi. Ekku. Hoppa, mela nsejt li jiena ma nikolx? Għandek raġun kont nsejt. Jiena ħaġa waħda biss niekol, ħnieżer. Mhux tassew, ara qed jitwallek imnieħlek. Tafx qed tgħid, inti tassew trid tiġi toqgħod magħna. Ta' żgur li tassew? Melissa nkabru d-dar u nimlu kamra b'posta lik. Imma trid tgħinha, inti taf tibni. Jekk ngħidilhom li ma nafx, ma jħallunix noqgħod magħhom. U jekk ngħid iva, jitwallim nieħri. U f'xi dwejja, se naqbad nagħmel.